Bonġur tal-ħodu, jiet natikom ftitħil, jiet natik ftitħil ta' ġurnata normali tijaj. Għawek edin jiet ġol foresta jiet nżur ximorda li anzjani li ma jistawx jiġu l-knisja in-naħa l-oħra ta' xmara, għat tisbaħħa xmara unek. U allura għet immur jien għandhom dikija xmara għemmek warajja u bil-mod sejrin għal daw id-djar mbeda biex inqarbinom, biex namlu talba flimkien għandi l-affarijiet hawnhekk u nqarbinhom għalli xuma ma jistawx jiġu il-knisja. Il-passaġġi huma ftit skabrużi minħabba li kienaw ħafna xita tal-aħħar u il-modijiet normali kija xmar hemmhekk u aħna għaddejjin f'tarf ta' dan il-preċipizzju skejken. Dik hija n-naħa l-oħra tax-xmara. Din hija waħda mill-uliet ta' dawn l-anzjani li qegħdin juruni triq u jimxu miegħi darba. Kuljum hawnhekk hija avventura u jiena għaliex tagħmel missjoni li unika vera hawnhekk warajja għal xmara il-montanji u dan huwa il-passaġġ li qegħdin nieħdu biex immorru naraw dawn in-nies. Inna isu 3/4 siegħa għaddejjin il-ġewwa ma' xmara dejjem u ovvjament mbagħad meta nasal f'dawn il-farms xakra jsejħulhom huma imbagħad naturalment nerġa' lura. Ħafna tajn imma dejjem bil-grazzja tal-Alla wieħed jagħmel din il-missjoni. Rittiżi hawnhekk dawn din il-ġimgħa minħabba li l-ġimgħa d-dieħla hija ġimgħa mqazza importanti ħafna għall-insara kollha għal dawn ukoll imma li sì? Ah sì. Sì, hawnhekk kien hawn passaġġ imma issa waqa' bil-xita li kienet qed tagħmel. Se nitilgħu lejn fuq. ¿Dónde está Olda? Olda? Ah, si para allá, ya. Se nieħdu bypass. هذا نقرا بالماء għaliex mhux imdor il-wisq. Dan ix-xogħol hekk niġri foresta hekk nimxi jiena dejjem immur kull imkien bil-mutur. Għadni hawn kont se naqa' hemmhekk imissa mixin kważi wasalna. Jiena nsellimlek globalija għal saħħti spiritwali u materjali, fiżika. Ħajjiet. Jien nitlob għalik. Il-ġimgħa mqazza tajba.